Għalikom di għodwa speċjali, naf li tkun qed tistennew, ilkom snin twal tkun qed tistennew. Ejwa, 4 snin. Imma nafu nittakiljawa. Nafu xiridu klienti, fimni. Għandek hemm ġejna l-biraħ minn Modena minn għandhom, l-aħħar taxis, u jidelli anka l-aħbaret li hemm ġen kbir worldwide. Intom, illum il-ġurnata sirtu kważi tista' tgħid storja, anka f'pajjiżna brabta ma' dal-album, mhux verek. Ekku, għandna 48 sena, fil-Euro li ġejna 50 sena. Bessibna ħorġu ħaġa speċjali dikinhar imma insomma dak abbaħ mbagħad nitkellmu. Ejwa, għandna l-esperjenza ħafna, u għalhekk fil-fatt nitilgħu nikkonsultaw, ġieli nikkonsultaw lilhom ukoll għax l-esperjenza hemmhekk. Ovvjament intom tiftħu, però kif spjegajt li x-xogħol jibda minn kmieni ħafna x'vera. Żgur, aħna keżatt f'Settembru bdejna. Tibda tagħmel l-ordni, tibda tipprepara ċertu affarijiet, logistics. Ħafna affarijiet li ħafna xogħol.